Jina Andrew Abela, it-tekmen ta' Go Squad Malta, illum ġejna ġo mużew Birmula, illi qiegħed fil-lokalità ta' Birmula, fej illum ħamlu l-investigazzjoni tagħna. Min jaf, tgħid naqblu xi tip ta' evidenza? Storja soċjali. Però darba mustenna ħarsu biss lejn affarijiet li jidlu bajnejna u li tista' tmisshom bidejk, imma wkoll lejn affarijiet li s-soltu inqishom affarijiet li ma jidrux. Il-kamera hija kapaċi li tagħmel ħafna affarijiet u dak huwa proprja li aħna se nfittxu llum. Nawguralkom li tieħdu gost. Ġewwa Birmula Borna, fejlhom ħanamlu public ghost hunt. Jien qiegħed hawnhekk mat-tim tal-Ghost Squad Malta, filwaqt li nixtieq ningrazzja mill-ewwel lit-tekment tagħna li Drew Abela wara li għandna wkoll. Sorry. Għandna wkoll il-Jonathan Zammejt hawnhekk ukoll parti mit-tim. Filwaqt li nistennew iktar in-nies li jaslu u għandna wkoll il-kumplement tat-tim li dalwaqt jasol ukoll magħna. Kom proseguna pal mas-soltu tagħmlu, fiċċuna fuq YouTube, seguna fuq il-Facebook, dejjem kemm tagħmlulna like, ħalli tkomplu żidulna l-affarijiet tagħna u aħna nkomplu ntukom riżultat dejjem aħjar.